Il-rokna favorita tiegħi ma' Carmen Tedesco għadha magħna, il-rokna jgħid il-bnin. Carmen, il-qaglura magħna għall-staġun ieħor. Is-sajf kif qatt tajtu alright? Tajjeb, tajjeb. Insomma, għadu għaddej, għandi ma bedix l-iskola, is-sajf għadu għaddej. Però llum fil-programm dak li ħan iddiskutu, ħankunu qegħdin nitkellmu fuq it-tfal li jmorru lura l-iskola, x'tip ta' lunches nistgħu nippreparawlhom mhux hekk. Mhux dejjem l-istess u nipprovaw immorru on the health side. Forse ħafna drabi naqgħu dejjem għall-istess rutina. Eżatt, joħobż bil-konserva, joħobż bil-budir il-ġobon. Jinek ikun hemm ċertu monotonija. Allora wieħed irid jibda l-ewwel nett, irid ikun hemm pjan bħalma nippjanaw l-iklit tad-dar li niklu ġod dar, irid nippjanaw anke dawk l-iklit għax hemm fuq kollox huwa ikla li se mhux hekk. Allora irid ikollok anke ċertu affarijiet ġod dar li jkunu qegħdin hemmhekk preżenti meta tqum filgħodu tajt jiena s-sena tiegħhom it-tfal, sena minnhom. Allura, mela irid ikollok friġġ ikun stakjat tajjeb, l-armarju fejn insomm l-affarijiet tal-lek irid ikun stakjat tajjeb, ħalli dak se jkunu l-bażi biex inti hemm battara kif se toħloq dak it-tip ta' kolazzjoni huwa differenti mis-soċju. Mhux filgħodu fost il-ġen ta' ħafna affarijiet tipprova taħseb x'tip ta' lanċ ħad ippreparara. Eżatti, idealment anzi jiena se mmur pass lura ngħid. Nagħmlu flaxxija bħal min. Eżatti, jiena meta t-tfal kienu l-iskola dejjem fil-għaxija kont nippreparahom u ħafna ġrabi jkun hemm anke l-kbar li jkunu sejrin joħorġu jridu jippreparaw xi ħaġa l magħhom ukoll fuq ix-xogħol. Issa, importanti mela għadna li jrid ikollok l-friġġ u armarju tal ġrina li jkun stokkjat tajb, ġieli anke l-friż. Għax il-friża jkun hemm ċertu affarijiet tajjeb kien nistgħu nagħmlu użu minnhom. Imbagħad irridu nżammu f'moħħna wkoll illi nolqtu il-gruppi tal-ikel ħalli ikolna kolazzjon li jkun bilanċjat. Varjat, ekku. Allura bħala bilanċ ħalli naraw ngħidu għandna il-grupp taċ-ċerejali. Mela il-grupp taċ-ċerejali, ċerejali għandha l-qam, għandna r-ross, il-ħafur, hemm il-barli. Ħafna nibbażaw ħafna fuq il-ħobs, però hemm ħafna tipi ta' ħobs differenti. Jien hawnhekk ġibt għażla ta' ħobs li huwa ismar. Jiġifieri għandek il-qamħa li hija mitħuna bil-qoxra ta' barra b'kollox. U nsibu varjetajiet enormi, jiġifieri nsibu il-ħobs Malti, qamla Maltija, illum qed issib ħafna furnara li hija ġnuha bil-ismar. Allura il-ħobża Maltija li tkun tqarmeċ u li tista' tagħmilha biż-żejt ma niskuża li ma nistax nikluha, ġifieri flok ma tieħu l-bejda tista' tieħu l-ilha. Insibu hemm dak is-slice li jkun iktar taxxiwi però jintuża ħafna għall-kolazzjon. Għandna bċieċen ukoll tagħmla smajra wieħed jista' jagħmel użu minnhom, ikun hemm panini differenti li kollhom żrieraħ fuqhom jew kellha bħal dik żerriera tal-warda tax-xemx jew tal-qara aħmar. U għaw kol dat-tip ta' ħobż vera mhux tipikament tagħna il-pita bread. Jintuża ħafna x'dan. Li għalli timlih. Eżatt jara tagħmlu daqsxejn ta' pocket u daqsxejn u timla l-mili ġo fih. Jien kellha naraw iktar il qudiem kif nistgħu nagħmlu varjetà bih kif nixwuh nużaw ħall-dibs u hekk. Mela dak huwa l-bażi. Imbagħad għandna hawnhekk ċerjali oħrajn illum mhux se nitkellmu fuqhom kif se nagħmlu użu minnhom, imma dawn jistgħu jintużaw. Għandna r-ross, hemm il-barli, hemm il-ħafur, hemm l-aġin ismar. Mela dak huwa grupp wieħed. Imbagħad għandna l-grupp ta' ħaxix u grupp tal-frott, ġifieri dak jiġu tliet gruppi, ħalli aħna kemm jista' jkun nippruvaw nagħżlu minnhom. Għandna l-grupp tal-ħalib, ara għandna il-ħalib u l-prodotti tal-ħalib fejn għandna pereżempju hemm il-ġobon, hemm l-irkotta, il-jogurt ukoll li wieħed jista' jagħmel użu minnu. Għandna il-jogurt hawnhekk issa dan hija forma naqra mhux ta' soltu fejn qed inqattruh. U meta tqattar il-jogurt hawnhekk tara li jkollok taħlita li tiġi maquda ħafna. Arawa. Interessanti di. Arawa, kemmi maquda. Issa dik kull ma qattartu mill-biraħ fil-għaxija jekk inħalli anke 24 siegħa tiġi iżjed maquda. Inti biex tagħmel il-jogurt magħluq qed maqut qed ngħidu tħalli hekk fil-passatur li għamiltlu kisja ta' karta iffiltrata li nżaw il-kafe, jew kellha tista' tagħmel anke biċċa filgħox u tqiegħdu fih tattih u żommu fil-friġġ. U joħroġ minnu dak ħareġ mola qisu kważi 2 ċentimetri ilma li tkun il-parti li hija l-qarsa tiegħu. Issa dak jekk kif tieħdu kif inhu maqut u mijaw tħallat pereżempju għamlek ħallatna ftit majonez jew salad cream, araw x'taħlita għandek maquda li tista' tuża din ma' ħaxix fil-lanċis tista' tidlek il-ħobs biha flok ma tuża butir u għandek taħlita li hija verament maquda. Issa nistgħu nużaw għal din it-taħlita anke mhux imqattar. Imma meta jkun maqut hekk il-ħobs ma jixxarrabx. Allura ikollok xi ħaġa x'inti tuża. Tuża l-butir tagħmel xi ħaġa bħal din. Jew kellha ġitni frasi wkoll jekk tuża dan it-tip ta' yogurt plain tista' tqattax ifrott fih. Tista' dak hemm bad biex tagħtihulhom bħala isu deżert għax jiġu naħsu wkoll li
fil-kaxxa tal-li kelli natuwa se kollom ħafna ħelu ċikkulata tgħid. Eżatti, l-mġuna. Volja probabbli dak ikunu rridu. Imma ħafna skelhom il-policy ma jaċċettawhomx, jiġifieri allura it-tfal inkunu preparati. Imbagħad għandna l-grupp tal-laħam ukoll fejn għandna l-laħam. Jista' jkun kwalunkwe jiena hawnhekk għandi l-laħam tat-tiġiġa jaf ikollok ħut, jaf ikollok l-laħam taċ-ċanga. U l-alternattivi għall-laħmijiet li huma l-legumi, il-legumi fejn għandek dawk il-ħxejjeġ li jkunu nixfa. Jiena hawnhekk għandi l-lazz, imma bħal lazz hemm il-fażola, il-fażola ta' kull tip, il-bajda l-kbira, żgħira, il-fażola l-ħamra, iċ-ċiċri. Dawn kollha nistgħu nsibu mezz kif indaħluhom fil-kolazzjon kif naraw fil-programmi oħra tal-lum għandna żewġ eżempji żgħar biss. U għandna anke il-frottini xef mill-lat ta' ġews, lews, ġellews, hawnhekk noqogħdu attenti jekk ikunu tfal taħt is-seba' snin ma nagħtuhomx għax jistgħu jixirqu tinżilhom fil-pipe tan-nifs għall-aħħar isqatt għal dak inħalluhom għall-tfal li jkunu ikbar. Imbagħad minn dawn l-affarijiet li għandna hawnhekk nistgħu nagħmlu taħlita fejn se niksu l-ħobż biha mingħajr ma ndaħlu butejri u mingħajr ma ndaħlu żjud. U proprja hawnhekk għandi taħlita ta' ġobon maħkuk. Flimkien ma' karotti maħkuka. Tajjeb. Jiġifieri hemmhekk ara biex għamilt dan l-ammont u l-ammont li għamilt hawnhekk f'dan il-ħobż ara kemm jiġi sabiħ il-ħobż fil-fatt. Meta kulurit u xejn. Għandu kulur sabiħ ħafna. Għandek ftit ġobon u ftit karotti, għandek 100 gramma ġobon u 50 gramma karotti u marfa minn dik it-taħlita li semmejna hemmhekk fil-fliskun fejn kellna il-jogurt imqattar flimkien maftit sal-ħobż. Hemmhekk qed naraw infatti riċetta d-dejja tal-mili li għamilt hemmhekk mal-ħobż. Li għandha tajjeb dan il-mili nistgħu nżommuha fil-friġġ għal 3 ijiem. Allura inti meta tagħmilha jekk kif qed ngħidilkom l-ammont li rajna hemmhekk fuq it-television se tagħmel 4 biċċiet Zewġ slices. Se tagħmel żewġ slices, eżatt, porxin waħda. Skont id-daqs ta' tfal, għax ikunu tfal żgħar minn tista' tagħtihom dawn kollha. Għax noqogħdu attenti wkoll il-porzjonijiet dak iridu nitkellmu fuqhom. U li f'dalek tista' mhux tuża forsi l-għada jew l-pitada jew inkella l-pitada. Ma jmorx. Ġifieri sa tlettin u tibqa' tajjeb motti fil-friġġ u ma jiġrilu xejn biex wieħed jaħseb ħalli mhux tkun għamilt taħlita u għamilta proprja għal dik id-darba biss. Taħseb daqsxejn għal quddiem. Hawnhekk imbagħad għandi ġbejniet, il-ġbejniet nixfa maħkuka u mħalta b'dik l-istess taħlita. Tal-jogurt aktar bi kienna salad cream. Allura għandek varjetà wkoll. Flok mużajt il-ġobon cheddar jew kellha l-ġobon tat-toqob. Hawnhekk daħħalt ġbejna lokali. Huwa qed nara eżempju kisu bit-ton ta' żejfa. Xi hija taħlita li hija tajba ħafna. It-taħlita tradizzjonali Maltija ngħidlek bil-fażola ton ta' żejt ngħid nara. Hemm minnha nieħu wkoll ftit karotti maħkuka, kappar żebbuċ, basla mqattanija. U namlu għav l-istess ġopanina, jew ġabetzun, jew kella ġaftira, ftit ta' dam imqatta wkoll, u din l-istess tista' żomma sa' 30 fil-friġġ, jiġifieri jekk tagħmilha inti tista' tagħmel żewġ taħlitiet u jkollok varjetà forsi ġumat. Bil-varjetà tal-ħobż u xek għandna differenti nistgħu nagħmlu varjetà ta' taħlita wkoll. Eżatti. Flimkien ma' frott u affarijiet oħra li qed nisemmu. Fuq il-frott kif nistgħu nippreżentaw fil-programm ieħor. Għax aħna s-soltu.